kif ukoll anka YouTube. Nilqgħukom magħna għal session oħra mill-Holy Spirit Conference. Nirringrazzja lil Mulej illi tani dil-opportunità u prepara u sawwar messaġġ biex il-Knisja tkompli tikber, tissaħħaħ u timxi minn glorja għal glorja. Nixtieq nibda billi anka nirringrazzja lil ġenituri spiritwali, il-Pastor Gordon kif ukoll il-Pastor Mariella. U qabel nibdew nixtieqkom tqumu miegħi bil-wieqfa u anke intom li qegħdin id-dar. Forsi għax ma stajtux tiġu, imma nħeġġiġkom għamlu effort, ejjew u waraw li ma timmissjaw li tisimgħu l-ebda messaġġ, illa li kull messaġġ huwa importanti, żgur 100% li l-Mulej uża l-kull wieħed u waħda minn dawk li preparaw il-messaġġ u xandruh illa li l-Ispirtu Santu hekk jaħdem. Jaħdem katina waħda biex jaqgħad dak il-ġisem li hija l-Knisja. Amen. Ollu l-kelma tal-Alla l-fuq. Mulej qaddis, nirringrazzjawk ta' din il-kelma Mulej. Aħna nemnuha minn cover sa cover Missier Qaddis, minn Ġenesi sa Apokalissi Missier Qaddis. Grazzi ta' din ix-xabla li inti tajtna fidejna Missier Qaddis. Nemnuha Missier u niddikjaraw kull ħaġa Missier li hemm fiha għal ħajjitna Missier biex inkomplu nimxu minn glorja għal glorja, mhux ħammorru lura, imma ħammorru l qudiem Mulej. F'isem Ġesu ta' Nażaret għal glorja tiegħek Missier Qaddis. Amen. Grazzi Mulej. Meta il-pastor bat li kien ħajkolli mument fejn ixxerja il-messaġġ jien dejjem inħobb ngħidlu Mulej ixgħal il-borma. Ixgħal il-borma ħanibdew. Tħallix għall-aħħar. U kull ma smajtu jgħidli 3 kelmiet l-isem tat-titlu. Mulej, Mulej, titlaqnix. U qedlu Mulej qedlu ġejja l-Holy Spirit Conference, qedlu jien fuq l-Ispirtu Santu rrid nitkellem. Għalli tinsix, għalli jien tlajt hemm fuq, ma l-Ispirtu Santu ġie hemm. Niftakar fil-bidu ma li bdejt it-triq tiegħi mal-Mulej waħda mill-iktar domandi li kont insaqsi lil-Mulej, speċjalment f'mumenti diffiċli kienet Mulej, Mulej, fejn qiegħed? Għaliex tlaqtni? Għalfejn qed inħossni vojt, għalfejn qed inħossni mitfi, għalfejn is-soluzzjoni m'iniex nara. U waħda mill-iktar affarijiet li għanitni nimxi l-qoddim kienet tfakkarni meta xi ġralhom l-Apostli meta hu ġie maħud minn magħhom. Ma ninsewx li Ġesu kien żmien magħhom. Kienu jarawh ifejjaq il-ħadd ieħor, kienu jarawh jeħles, kienu jarawh iqajjem in-nies mill-mejtin. Imma f'mument wieħed, fi ftit sigħat, dan il-bniedem li tom it-tama li hu s-Salvatur f'daqqa waħda ittieħed minn magħhom. Ittieħed minn magħhom u mhux biss ittieħed imma wasluh sakemm qatluh. Nesew dak li kien għalilhom. Li hu hemm bżonn jgħaddi minn dan kollu biex permezz ta' dak li ħajgħaddi minnu aħna naraw il-glorja tal-Missier. U tfixklu. Ħafna minnhom ma kienu jafu x'inhu ma jagħmlu. Ma ntihomx tort. Illa li xi kultant aħna sempliċiment problema iġġelna nitfixklu. Aħseb wara li filli kont qed tgħix miegħu f'daqqa waħda inti qed tibni xi ħaġa u għalihom fajnihom rawa titkisser fi ftit sekondi. Li lil dak il-bniedem li raw iħobb tant nies f'daqqa waħda l-istess nies kienu l-istess nies li ħaduha kontra tiegħu. U spiċċa mbiċċer li laqqas forma ma ħallewlu. Saħansitra dendluh ma' ewda illi minħabba fek temmewlu ħajtu. U għalihom din kienet splużjoni. Splużjoni fejn ma kienux jafu se jaqbdu jagħmlu. U kienet waħda mill-affarijiet li jien kont ħassejt meta għaddejt minn ċertu esperjenzi fil-ħajja tiegħi fosthom meta marat missieri. Għalija dik kienet ħassejta splużjoni. Għaliex
kif jiena Mulej kont qedlu, kif jiena qed nitlob għalih għadu mhux salvat u qed narah jgħaddi minn dan. Dejn ngħidlu ma qed nitlob għalih u mhux ifieq. Dejn ngħidlu rridu jitkellem għax jekk mhux ħajitkellem li għandu ħajkompli iwasslu. Biex ngħidilkom fi ftit żmien missieri kien mara dentist u prattikament qaltlu għandek xi ħaġa hawnhekk fil-ħanek, qaltlu ma mhijiex ta' idejja, qaltlu titmu l-isptar. U missieri peress li ħafna mill-familja tan-naħa ta' missieri għaddew mill-kanser, kien jaf li hemm proċess ma rridx jisma' pjuttost beda jgħidilna noqtol li l-nifsi jekk titkellmu tabib u jiġi d-dar nitlaq il-barra ma nkellimkomx iżjed, nisparalu, dan kienu l-kliem biex ovvjament u beda jibni boundaries biex kemm jista' jkun dan il-proċess ma jasalx. Grazzi Mulej, anka nirringrazzja lil mara tiegħi li f'dak iż-żmien kienet ta' kuraġġ kbir ħafna għalija. Jum minnhom morna ntizzijiet u minn hawn minn hemm missieri għadda minn dan kollu. Kien għamel operazzjoni ta' 12 siegħa, tajjeb, u l-Ispirtu Santu ħadem. Illa għaliex missieri ma setax jgħixha l-operazzjoni għal fatt li missieri apparti kollox kien diabetik. Imma l-Ispirtu Santu kien jaf x'inhu jagħmel. U ħallih jgħaddi minna għaliex minn dik li għadda minn din l-esperjenza kien l-ewwel darba li missieri poġġa bil-qeda ħdejja u ħallini nitlob fuqu. Jiġifieri kull sitwazzjoni li inti qed tgħaddi minnha għalkemm f'għajnejk ma tibdix tara li l-Ispirtu jaħdem, ix-xogħol xorta qed isir. Il-ħidma tiegħu għaddejja. Tinsewx li aħna l-Ispirtu Santu qed jaħdem intern ġo fik. Inti bħal dik id-dar li inti minn barra kull tara binja, imma x'qed isir ġewwa m'intix taraħ. U l-Ispirtu Santu dak hu xogħlu li jiġi u jibda jiftaħ il-bibien biex jidħol dawl u jibda jkisser dak id-dlam li int xi darba akkumulajt ġo fik. Dak l-umdu li inti bdejt trabbi ġewwa. Kif bdejt trabbih dak l-umdu? Bid-dnub. Tinsewx, id-dnub joqtlok. Kif taf li d-dnub joqtlok? Kif joqtlok id-dnub? Tinsix. Id-demonju jiġi biex joqtol, jisraq, jifret, mela żgur 100% wara li jifirdek ħajoqtlok. U minn ħajfirdek? Minn ommok u minn missierek? Jista' jkun. Imma ma ninsewx li l-olmu ħajprova jifirdek mhux minn Ġesu biss ta', imma minn dak li Ġesu wetta hemm. Għax jaf li permezz ta' dik biss inti ġa għandek ħafna affarijiet biex lilu tmieku u żżebilħu fl-art. Ma baqalu ebda qawwa fuqek. U għalhekk l-Ispirtu Santu meta jiġi ġewwa fik huwa l-istess Spirtu Santu li niżel fuq l-Apostli. L-Apostli meta miet Ġesu ħassew teżżiża. Imma fit-tielet jum malli telet ix-xemx inħasset teżżiż oħra. Dik l-istess teżżiża hija l-istess teżżiża li jħoss ġismek, dik ingħal li l-Ispirtu Santu u Ġesu Kristu jiħtlu fih. Ġismek jixxejkja u bekk ħafna jaqgħu fil-qawwa t'Alla u mhux għax imbuttom min kienet jippriedka. Jew għax minnu Alla jdeħ kellu xi ħadd taqsam taħt idejh. Tajjeb, imma waqa' għax il-qawwa tal-Ispirtu Santu daħlet ġewwa fih u l-ġisem ma felaħx għaliha. Ma dof joqtolni. Joqtlok li kieku inti teqpa' fid-dnub ma tagħtix ħajtek il-Kristu. Għax id-dnub ma joqgħodx fil-preżenza t'Alla. U l-ebda demonju serraħ moħħok, l-ebda demonju taħt il-qawwa t'Alla mu ħajżomm dritt. Irid imil. Kull mart, kull umdu li ġismek beda jrabbi hemm ġew ħajibda imil. Għaliex? Għaliex l-Ispirtu Santu jiġi u ħajibda jnaddaf. Ħajibda jqaċċat. U huwa jqaċċat int ħatibda ssib id-diffikultajiet. Bħalma sibt jien. Meta bdejt nipprova nifhem għaliex missieri għaddej minn dan kollu għadu mhux salvat. Imma jiena bdejt ninsa li hu li wedni li qabel hu ħajsejjaħlu ħajamlu tiegħu. Għax dak li tiddikjara inti tara. U kien hemm żmien fejn bdejt ngħidlu le teħdux issa. Imma il-Mulej qalbu ħafna kbira lejna.
bħala missier. U wara 12 sija operazzjoni, missier ma setax ikellimna, għallunna laqqas bissa jitċaqlaq. Jien u Marti tħallna ġew b'tir wieħed. Apparti li f'dik 12 sija li għamel missier fl-operazzjoni, jien konti għad fej Mater Dei, ndur ma' Mater Dei, mommi u nitlob ma' Mater Dei kollu. Mhux għal missieri biss, għal kull min kien hemm ġew kien fl-aħħar minuti ta' ħajtu biex jasallu l-mument li jaraf lil Ġesu. Għax huwa ikraħ l-aħħar mument mingħajr Ġesu. Hija kera tul ħajtek kollha mingħajr Ġesu, imma fl-aħħar minuti hija kera id-doppju. Infatti dak li kien minxur ħdeħ fl-aħħar minuti ħass il-qalb ta' Ġesu. U ma nistax nimmaġina mal-li ħares f'għajnejn Ġesu li avolja l-bnedmin ġabuh bla forma, imma f'dawk l-għajnejn ras Salvatur ta' ħajtu għax qallu ħudni miegħek. U kif dħalna fil-kamra, missieri kien jidu hekk, ħallew hekk, u jienu Fabien poġġejna jdejna fuqu u tlabna miegħu, qedlu Spiritu Santu, qedlu li jgħidu t-tobba ma jgħodx. Qedlu għax inti dak it-tabib li ħatidħol f'qalbu, ħatiftaħ il-bibien u dawk il-bibien jinfetħu. Dak il-ħin stess, sekondi kien hemm. Missieri ċaqlaq idejh u tefaħħa fuq idejna. Tant li n-ners ħarġet tiġri l-barra mwerra. Beżat, għax għal-id-dam ma jistax ikun. 12 sija operazzjoni u bniedem iċaqlaq idejh u jiftaħ għajnejh. Dak il-ħin l-Ispiritu Santu once li daħal, laqqas il-loppju ma jżommu. U minn dikinhar, missieri beda jemmen, beda jisma l-programm, beda jara Ħabbejtek, grazzi Ġesu. U kien hemm iktar testimonjanzi fejn mbagħad rajt li anke kien hemm nies li qaluli li ħassew li salva u hekk u nemmen li salva għaliex anke fl-aħħar baqa' jiddikjara lil Ġesu għas-Sitt tiegħu. Għalkemm mhux qudiemi, imma qalu li nies oħra li qalhom u kitibha fuq il-ktieb, għax missieri peress li kien l-operazzjoni fħalqu ma kien seta' jitkellem, ma kitibha fuq il-ktieb, Ġesu s-Situ Salvatur tiegħu. Grazzi Ġesu. U żgur li kieku ma rridx isalva, żgur ma kienx ħajisma' l-programmi għax kif kien jisma' x'għad jitkellem fuq Kristu jitfilu. Ma kien baqa' jisma', dejjem beda jisma', beda jirċievi u nemmen li rċieva ħafna iżjed minn dak li kellu bżonn. Amen, grazzi Ġesu. L-appostli hekk ġralhom aħwa. L-appostli x'intelaq Ġesu minn magħhom intilfu, infixlu, waqfu. Imma malli reġa' qam kienu għadhom bla deċiżjoni, kienu għadhom ma jafux se jaqbdu jagħmlu. Imma waħda li kienet tissegwih, Marija ta' Magdala. Fit-tielet jum din marret tfittex fil-qabar. Ejjew narawha. Għax hemm biċċa li nħobba ħafna. Ġwanni 20. Ħanibda minn vers 1. Ħalli naraw id-differenza ta' min ħalla il-qalb tfittex lil mallem tiegħu u liħor li kien dubjuż fuq li tiġà Ġesu kien qallhom wara kollox. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa filgħodu kmieni, kif kien għadu dlam, u Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata mneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand xmum Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb il-Ġesu. L-oħrajn ma kinux iħobbuh il-Ġesu. Imma hekk speċifikament indirizza lil xi ħadd li kien iħobbu. Il-Ġwanni. U għalilhom qalu l-Mulej mill-qabar u ma nafux fejn qeduh. Pietru u d-dixxiplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien imma d-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru. U laħaq qablu ħdejn il-qabar. Anka jekk kien jaf li Ġesu huwa mejjed, xorta ġera għandu.
Kemm hawn nies għadhom jistennew li Ġesu għadu ma dak is-salib u xorta jiġru għandu. Mela kemm għandna niġru aħna għandu di nafu li Ġesu qam mill-mewt u huwa ħaj, mela jekk hu ħaj lili u lilek qed jisimak. Għalhekk hu ma baqax mejjed. Imma fit-tielet jum biex tingħata glorja lill-Alla qam mill-mewt u tilfet l-ikbar battalja ma saret l-ikbar vittorja li qatt seħħet fid-dinja u fl-univers. Illa li il-mewt spiċċat u l-ħajja reġgħet bdiet. Amen. Dak li d-demonju ġab fuq il-bniedem, Ġesu kisru fi ftit sekondi. Ma kellu bżonn xejn u l-ħadd biex iqum. La xi ħadd mar jitlob fuq il-qabar, la xi ħadd kellu għalfejn iressaq il-ġebla, u meta qegħdin nitkellmu ġebla li kienu għamlu r-Romani kienu għamlu ġebla tqila. Illa li huma riedu li żgur dal-ġisem minn hemm ma jitmixx. Jiġifieri 100% di ma setax titressaq easy, ma setax titressaq minn bniedem wieħed. Għalhekk hawnhekk qalu xi ħadd mar, xi ħud marru serqu l-ġisem. Ma qalux wieħed mar jisraq il-ġisem għax jafu li kienet diffiċli tersaq dik il-ġebla. Imma il-ġebla tresqet. Grazzi Ġesu. Iżda Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki. Kif kienet qiegħda tikbi, tbaxxiet lejn il-qabar u rat żewġ anġli libsin l-abjad bil-qiegħda. Wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn kienu qiegħdu lill-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula mara għalfejn qiegħda tikbi. Min jaf kemm il-darba l-anġli tagħna jgħidulna għalfejn qed tikbi. Li mallem ma telqekx. I wieġbet. U dija l-isbaħ parti li toġobni f'din l-iskrittura. Għax ħadu lil Sidi. Ħadula xi ħaġa tagħha. Mhux just ħaduh, ħaduli xi ħaġa tiegħi. Ġesu huwa tiegħi. Ġesu huwa tagħkom jekk intom tħalluh fil-qalb fejn int ħajjiġi jgħix u jammar u jibgħat l-istess Spiritu Santu li niżel fuq l-Apostli. U dan huwa żmien fejn nissaħħu u nifhmu min hu l-Ispiritu Santu. Għalhekk hija Holy Spirit Conference fejn narawh jaħdem. Ħafna drabi aħna il-mertu li għandu l-Ispiritu Santu tax-xogħol li qed jagħmel ma narawhx, ninsewh. Imma l-Ispiritu Santu qiegħed hemm, qiegħed jaħdem, qiegħed iwettaq xogħol. Il-manuvri tiegħu xi kultant ma tarahomx. Imma mbagħad tibda tarahom once li inta ħajtek il-Kristu. Qabel tagħti ħajtek il-Kristu tara ritratt tiegħek taħseb li qed tara scarecrow. Imma meta tħares wara li tagħti ħajtek il-Kristu tibda tara l-isbaħ fjuri li hemm fil-ġnien. Għaliex? Illa għaliex l-Ispiritu Santu anke d-dera tiegħek jibdel. Filli kont ħares lejn bniedem u taraħ dlam f'daqqa waħda tibda taraħ dawl. Għax id-dinja ma tkunx tifilħek. Tibda tara li ġo fik hemm xi ħaġa li mhijiex l-istess. X'inhi li mhijiex l-istess? Mhux ovvja, qabel kien hemm dlam u vojt. F'daqqa waħda hemm dawl u qed jintela xi ħaġa kull darba. Kull ferita l-Ispiritu Santu qed jiksijilek u qed ifakrek x'għamel dikinhar Ġesu fuq is-salib. Mela inti tiġa qed tinbidel għax it-toqob li kellek m'għadhomx hemm. L-uniku xaq ta' dawl li baqa' jiddi minn ġo fik hija l-qawwa, l-istess qawwa li ħarġet minn dikinhar li Ġesu ħareġ mill-qabar. L-istess teżżiża jħoss il-bniedem meta jersaq lejk u ma jkunx ta' Kristu. Għalhekk meta kienu jgħaddu minn fejn Ġesu, sempliċement jgħaddu minn miegħu kienu jfiequ. Għax dik l-istess qawwa tal-qawmien kienet diġà ġo fih. Ma ħarġet qatt li f'dikinhar li għal ftit sigħat kien minxur ma' dak is-salib ħabba fija u ħabba fik. Ħabba dak il-moment biss saret storja oħra, il-missieru liben infirdu. Imma nfirdu għax kienu jafu x'se jiġri wara. Ma kienitx għall-eternu li kien ħajsir,
Ma kien ħajsir għall-Alla kienu ftit sekondi. Ziffa tarih. Għall-apostli deret twila. Imma x'inqam, x'ġara. U Ġesu Alla jingħu. Alla mur jgħidilhom li jingħu. Kemm il-darba ġejtaw f'dak iż-żmien li kont għaddej minn dak il-mument diffiċli. U min jippriedka jgħid Ġesu jgħataw għalik. Ġesu jgħataw għalik. Għax Ġesu li kien iwettaq qabel għadu jwettqu illum. U li kien jgħid qabel għadu jgħidu llum għax din laqqas kemm jgħaddi żmien ma tintem qatt. Għalhekk kull profesija li għawa u ġew jiena ċert fuqha li seħħet u ħassir. Għax Sidi Ġesu Kristu huwa tal-weda u tal-kelma. U ma jmur qatt lura minna. Bl-ebda mod. Mela jekk hu wedni li hu ħajitfa' l-Ispirtu Santu fija, skun li dan jgħat hemm. Mela jien f'dawn il-momenti diffiċli, kull ma kien jonqosni nagħmel li naktivate fommi u niddikjara. Tinsewx Ġesu wkoll kien għaddej minn żminijiet diffiċli waqt li kien hawn. Ma kienux faċli. Nies lesti biex joqtluh in-ħin kollu għax qed jgħidilhom il-verità. Għax qed jikxfilhom dak li lilhom għamilhom komdi, li għamilhom happy. Imma meta beda jniggess, bdew ħirġin lil pup. U għalkemm pruvaw jattakkawh, kien iħoss għax kienet jara ulied li suppost huma uliedu qegħdin jattakkawh. Qed jara l-kreazzjoni tiegħu stess tattakkah fuq affarijiet li jaf li hu ma kienet jgħid xejn ħażin. Għalhekk Ġesu qatt ma beża jiftaħ fommu. Imma meta ħaduh quddiem l-edewwa, Ġesu baqa' siket. Missa li qam mill-mewt, iskiet waqaf. Għax l-Ispirtu Santu qalilna mhux int ħatkun li titkellem, imma jien minn fommok. U għalhekk intom ħatamlu iżjed milli dak li għamilt jien. Għax Ġesu marġu l-irħula, imma intom ħatmorġu n-nazzjonijiet. U n-nazzjonijiet jisimgħu l-kelmtkom. Ħafna ħajaraw dak li raw il-Ġesu jagħmel permezz tagħkom. Id-demonju issa m'għadux jimxi u jara lil Ġesu biss. Imma kull fejn qed jimxi u kull darba li jersaq lejn xi ħadd m'għadux jara lil Brendan, lil Ċikku, lil Peppi. Imma qed jara lil Ġesu. Qed ikollu battalja oħra kbira kuljum. Kull darba li tqum int filgħodu tgħidlu grazzi missier li qajjimtni u tajtni nifsi ieħor, uża fommi, uża qalbi, uża l-ispirtu tiegħi, ollih itfallu n-nar u qawwih bħal dik li ħarġu l-apostli minn dik il-kamra u ħarġu b'dak in-nar ixandru l-kelma bil-lingwi u jitolbu u jfaħruk. Dak il-ħin stess, id-demonju jkollu jmil. Il-fat li qed jisma' leħnek, il-fat li qed jisimak tolli l-isem ta' Kristu, id-demonju jkollu jmil. Għax l-Ispirtu Santu ġewwa fik ikun qed ikompli jolli dawk il-fjamem. L-Ispirtu Santu biex jaħdem ġo fik għandu bżonnok. Għalhekk jaħdem jitfit miegħek tgħidlek il-kelma. Għandu bżonnok. Kif għandu bżonnok? Bħalma karozza għandha bżonn lilek. Karozza mingħajrek ma tistartjax. Karozza mingħajrek mhux ħatiħu l-ilma, mhux ħatiħu ż-żejt, mhux ħatiħu l-fuel. L-Ispirtu Santu ġo fik għandu bżonnhom kollha daw. Waħda minnhom hija di. Mingħajr di ħatinxef u ħatissizja ruħek. U ħajjiġi mument fejn xi ħatara l-mowġa ġejja mhux ħatkun kapaċi żżomm, imma ħatitkaxkar. U għans li titkaxkar ħanejdilek issa. ċara kristall, jaf ma tqumx. Jaf ma tqumx. Kapaċi serraħ rasek li nofs in-nies li waqgħu hekk qalu qablek. L-ewwel wieħed Pietru kellu kuraġġ ta' sur. Malli marru s-soldati l-ewwel ħaġa li jagħmel x'kienet? Mar jaqta' widnejn is-soldat għax rid jipproteġi lil Ġesu. Imma mbagħad insaqsew inti tafu? Oops. Is-superhero li der fil-bidu
nizzel sidru u staħba. Bħalma jiġri lili u lilek. Toħduwix kontra Pietru, ta'? Bħalma jiġri lili u lilek, ħanini, ta'? Dik ingħal li inti l-ewwel mort tgħidilhom il-kelma talla u l-għada mort tixrob magħhom u ġejt duħħan iktar minnhom. Dik ingħal li inti qedtilhom kemm iħobbok Ġesu u sija wara x'qasamlek wieħed bil-karozza battu jieħu ġelat minn baħar iċ-ċaq. U mhux baħar iċ-ċaq biss battu ma ġeltu jċaqlaq iż-żrar u l-ġebel. Li anka l-fjura niżlet ħares l-isfel. Diki l-istess problema li ġralu Pietru. Id-demonju kien jaf li Pietru kemm il-darba tefa' sidru qablu. U qallu jiena nafek. U Ġesu saqsih tħobbni Pietru? Qallu iwa. Qallu ċert li tħobbni Pietru. Qallu iwa. Qallu ma tħobbni, qallu qed ngħidlek iwa. Kemm il-darba tnielu hekk il-Mulej? Mbagħad x'in jiġi dak il-mument. Wieħed fi ftit sekondi ninsewh. Imma mbagħad kemm jibsa biex immorru kontra dak il-kliem, inti taf il-Ġesu. U l-gilt tibda ġejja. Terġa' tibda titfak back to square one. Ma jfissirx allura jiena ma nistax niżbalja. Allura jiena ma nistax nagħmel żball. Mhux ovvja li tista'. Kollox tista'. Kollox tista' tagħmel. L-Ispirtu Santu mhux ħajżommok, ħajjejnek, imma mhux ħajżommok. Moqgħod attent. Għaliex iktar ma int ħatiżbalja, inqas ħajkollu dħul, allura inqas ħajkollu biex jopera u jaħdem. X'għandu bżonn jieħu l-Ispirtu? Il-kelma f'Rumani tgħidlek il-fid issir bil-qari u smigħ tal-kelma. Għalhekk tibda tħossok xott. L-Ispirtu Santu huwa l-kelma. Kristu huwa l-kelma. Jienu l-kelma. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Mela l-Ispirtu Santu li hemm jgħix u jammar ġewwa fik, ħajjgħix u jiekol kull kelma li toħroġ minn fomm Alla u ħajikber ġo fik biss jekk il-kelma dieħla ġo fik. U iwa, issa ma mmurx il-fellowship. Xorta nikber tajjin, xorta nasal jien, iwa mela mhux hekk. Xorta ħatasal. Il-finish line xorta emmijad, Ġesu xorta metalik u jista' jkun is-salva. Iva. Imma kemm hu sabiħ li tixxierek maħutek. Kemm hu sabiħ li dak li tirċievi tagħti. Kemm hu sabiħ li dak l-Ispirtu Santu qed jagħmel ġo fik tiftaħar bih. Tiftaħar bih għall-glorja tal-Alla, ta'. Mhux biex tidher int, għax hekk biex tidher inti jisma' minni, aqbad mur għamel velu qudiem għajnejk jgħid kemm jiena ċuċ, ċebet tikka u neqpa' ċuċ. Bħalma jagħmlu ħafna. Li għax f'daqqa waħda telgħu jipritkaw fuq issa f'daqqa waħda. Ħarsu lejja, jaqbdu jimmodellaw ukoll ħalli jidhru aħjaru. Mhix hekk. Mbagħad f'daqqa waħda fil-li qatt ma smajtu jitkellem da fil-li f'daqqa waħda jibda jkanta mbagħad. Issa rħila li kissillu l-speakers, il-Stevie, ma Alla anke tkun tistona jħobb jiċirbik. Għax inti jekk ibnek jew bintek tibda tkanta, speċjalment meta tibda tfaħħal l-Alla, innu taw il-vuċi tiegħek tiġi jisbaħ. Għaliex? Illa għaliex dak li joħroġ mill-Ispirtu u kollu sabiħ. Hemm skrittura li tgħidlek ejjew mmorru Ġwanni 14. Ġwanni 14, vers 25 sa 27. Qedtilkom dan meta għadni magħkom, imma id-difensur l-Ispirtu Santu li missieri jibgħat f'ismi
id-difensur mela int żgur qablek għandek difensur. Jallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom. Mela fil-mument li inti ħatħossok nieżel, ftakar f'dak id-difensur li għandek. Fakru, ifakrek x'qal Ġesu. Fakru jifakrek x'hemm miktub u x'in ifakkarulek tiqpax ħalqek magħluq. M'għamel bħal m'għamel Ġesu fid-deżert u ftaħ ħalqek u fakru. Għax hemm miktub li jien sejjer il quddiem u mhux sejjer lura. Jiena tiegħi kollox kien mitmum. Imma jien ġdid fih. U la jien ġdid fih dak li tefani hemm misfel. Kristu tani deħu llum ollini għal ħdeħ. Mari l-estili post. Mela jien ma jonqosni xejn. Għalhekk u tani l-dat difensur. Jiena nħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi u ma ntihulkomx kif tagħtih id-dinja. Id-dinja tgħidlek insellimlek għas tilħaq id-dur. Da jrida ta' Ġesu ta'. Dak tgħidx kemm ipalla fil-vojt. Speċjalment imsieken fuq dawk li għamlu d-dnub. Iħin kollu għaddej. Samani nidaj taġi jgħidli. Tajjeb. Qed jgħid li qed isum da. Murara billi jsum. Imbagħad ma jsumx. Mela, meta jfettilu jsum da. Mhux bil-ġranet suppost. Għaliex l-Ispirtu Santu għadu mhux qiegħed hemm. L-Ispirtu Santu għadu mhux hemm ġew. U allura kull ħaġa li inti qed tagħmel u kull ħaġa li inti tmur qed turihom bl-imħabba u wara waħwa li meta tmur tikkoreġi xi ħadd tikkoreġih bl-imħabba. Bħalma Kristu jikkoreġi lilek bl-imħabba. Għax ħafna drabi ġieli ġrat lili ta' ninsew minn fejn aħna nkunu tlaqna. U sakemm wasalna fejn qegħdin mixjin illum, mhux sa fejn wasalna, sa fejn mixjin illum. Għax aħna llum mixjin. Tajjeb, aħna ma wasalniex. Aħna mixjin, aħna qegħdin nikbru. Qegħdin nissaħħu kull jum. Għalhekk niġu hawn. Għalhekk Kristu qallek li din titteqpa' tgħożza sal-aħħar ġurnata ta' ħajtek. Għax inti kull jum baqalek x'tikber. Din il-kelma kull jum li ħatiftaħa baqala xtejlek, baqala xitqaċċat minnek. Ħadd ma wasal. U waħda mill-affarijiet li jenna mmira f'missieri spiritwali hija dik li hu stess jgħidilna li hu mexa u jaf il-kelma ma baqalu x'jitgħallem u x'jikber. L-umiltà. Tinsew xaħwa li taf kemm taf ma tafx biżżejjed speċjalment fuq Alla. L-anġli sal-lum baqgħu iduru ma' tron tal-Alla u jiskopru affarijiet ġodda. Għax hu kreatur. Inti ssir taf storja u taqaf hemm meta l-persuna tmut. Ġesu miet, imma reġa' qam. Mela baqa' lu x'jagħmel u għalkemm il-kelma tidher l-istess, mela l-kliem ħajinbidlu darba kien hemm wieħed qedlu dik kelma ħajja ħanini da. Għalhekk titlaqa' taqa'. Tlek titlaqa' taqa' mhux hi imma int. Qedlu għax jekk taqa' jien niġbora imma jekk ta' int min ħajjiġbrok. Qedlu allura tafx l-aħjar tagħmel. Iftaħa. Aqra. Kull minna u wara li tikol minna ejja fiċni. Għax once li dduqa diffiċli toqgħod mingħajrha. Ħelwa u sabiħa u mimlija imħabba. L-iktar 3 affarijiet li l-bniedem għandu bżonn huma l-iktar 3 affarijiet bejnietna sigriet li l-Ispirtu Santu jiġi jġib ġo l-Ispirtu tiegħek. Imħabba, ħlewwa u l-qawwa. Kollox jaħdem ħaġa waħda flimkien.
Meta Ġesu qam mill-mewt, f'daqqa waħda fih ma bdewx jarfuh. Kombinazzjoni taħsbu li ma bdewx jarfuh. Għawx qed jaħseb li kombinazzjoni li ma bdewx jarfuh. Għaliex? Għax inti wkoll ħatmut. Spiritualment titmut. U x'ħin terġa' tqum kif minix narfek. Ara x'kombinazzjoni. L-istess wieħed għadni naħseb widnejja forsi x'kienet xi naqa. U forsi minn dik nhar imbnejt xi naqa bil-family pack ta'. Mhux imma imbdilt. U ma li jiġi xi ħadd jgħidlek imbdilt u għalli jdejk jgħidlu glorja lil Mulej u grazzi li hu bidilni. Mhux għax taf fejn imbdiltu, għax innoqgħod naqra di u nagħmel hekk u nagħmel hekk u nagħmel hekk u nagħmel hekk, għax taf xi jiġrilek. Il dak il-bniedem jisek qed tittieħ instruction. Qed tgħidlu għamel hekk u żgur tasal hemm. Forsi l-mod kif irid jaħdem il-Mulej f'ħajtu differenti ħanini. Forsi huwa bil-praise and worship li jikber. U di oħra. Attenti xittuħ jisma' l-Ispirtu Santu. Il-Mulej mhux jismani, mhux bil-fors ħanini. L-Ispirtu li hemm ġo fik, ħlif kanzunetti tad-dinja ma jismax. Kellu jilbes il-headphones. Xebbajtu. Dejjaqtu. Ħlif disk illum il-ġurnata, ħlif demonji ma jissemmewx ġo fihom. Ħlif sess ma jissemmix ġo fihom. Suwiċidji. Għamel suwiċidju miskin. Kif wasal għalih? X'kuraġġ kellu? Żgur. Iktar jekk 99% sigħat qabel kien għadu kemm sema' mużika u kanzunetta. Illa għaliex dak li xi darba kien fil-post fejn sejrin jiena u inti daqt. Għax Ġesu riġa' ġej. U jiena hemm sejjer għandi t-ticket bħal m'għandkom intom u bħal m'għandu kull min qed jisma' jekk inti lest li tagħti ħajtek il-Kristu. It-ticket lest, il-bagalji lesti, hekk irid jiġi u jsibek, mhux tgħidlu tieni ċans ħammur nippakkjhom. U l-Anġlu, ejja ħej, qassar il-ħin, irid immur nagħmel servizz ta' bolt ieħor għandil dak x'nixbar, ejja ħafif. L-Anġlu x'in jiġi ħajtla fuq. Toħx tħabber rasek, jekk taħseb li ġurnata qabel kilt ħafna jifilħek, tħabbilx moħħok, dak jagħmel il-weights, jitrenja joqgħod jipprova push-ups. Infatti jiena għalhekk ħanipprova ma nikolx, ħalli x'in jiġi ma jsibniex tqil biex nitla'. Anzi il-Mulej qalli kull ħatikber. Sissa l-istess tul tabqajt, imma sa naraw. Mela int li kont saċċedi illum għada jew pitada, iddikjara u fakkar il-dak l-Ispirtu li hemm ġo fik. Ejdlu aħdem u spirtu, jinsejjer il-qoddim u mhux sejjer lura. Ir-rebħa tiegħi qiegħda hemm, imma l-vantaġġ tiegħi qiegħed hemm għax inti qedtli mur u wassal kelmti. U jien nitpaxxa bik. Tridu jitpaxxa bik il-missier mela mur u għamel ta' iben ġust li jint mur u xandar ismu. Tiqafx mal-erba' ħitan tas-soltu għax jien evanġelizza x-xogħol. Tajjeb, kompli. Evangelizzajt il-familti kollha, tajjeb, kompli. Evangelizzajt il-neighbors kollha, tajjeb, kompli. Imma baqa. U ftakar li kull testimonjanza li għandek f'ħajtek tiswa iktar minn mitru deb. Għax dik hija l-unika ħaġa li żgur id-demonju ma jistax jisraqlek. U bekk jinħaraq. Illa għaliex dak li Alla tak u ma jistax jieħdu. Jista' jipprova jkissru, ma jistax jieħdu. Jien nista' jiġi xi ħadd jgħid li mhux veru dak li qed tgħid. Tajjeb. God bless you. Imma ġej żmien u tiġawwaw fejn dak li qegħdin ngħidu aħna tjaraw hemm barra.
U grazzi Mulej aħwa li għandna pulptu li l-kelma talla ma tonqos. Illa li bis-saħħa tek biss ħafna jersqu leħ. Ningrazzjaw l-Alla li qoddim dal-pulptu rajna nies jaqgħu, ifiqu, jinħelsu. Daw huma l-affarijiet li meta jarawkom tagħmluhom jiftakru fija. L-Ispiritu Santu jibda jintela u once li qed jintela x'imkien ħajoħroġ bħalma ntela l-qabar ta' Kristu bil-qawwa, x'imkien rid joħroġ dik il-ġebla ma setgħetx tiqpem, kellha tersaq, dik il-ġebla li kellha quddiem qalbek, kellha tersaq, kellha titwarrab biex minna joħroġ l-istess dawl li ħareġ mill-qabar ta' Kristu li s-soldati ma felħux għalih. Tassew. X'sar minnhom is-soldati, bro? Fejn marru? Għax dawn x'immarru jfittxu l-Ġesu ma sabuhomx. Naħseb wieħed fuq planet Mars li ħor fuq il-qamar. Raw il-Kasper the friendly ghost. Imma the Holy Ghost. Sparixxew. Soldat Roman. Wieħed mill-iktar nies koraġġużi fid-dinja kien soldat Roman. U kellhom il-qalb. Tiftakrux qallu ċenturjun? X'qalb ħelwa kellu? Qallu ħieni inti għax araftni. U għaraf li permezz ta' kelma waħda kollox jista' jsir. Mela kombinazzjoni li għalhekk il-soldat Ġesu. Ups, kombinazzjoni oħra. Il-kelma u l-ħajja. Li hemm miktub u r-realtà. Int soldat ta' Kristu. Kull ma tgħidlu l-Mulej nixtieq di u Ġesu qalek tiġi sar. Kull ma jistenna qalbek kemm hu sabiħ Sidi Ġesu Kristu. Ġesu tiegħi. Ejdu entom ukoll Ġesu tiegħi. U ħadd u xejn mu ħajħoduli. Amen. Ejja morru l-ewwel Korintin 3, 16 u 17. Jien minix qaddis. Kemm baqali biex inkun qaddis. Sakemm jiġi l-Papa u jagħmellek raġiera fuq rasek. Minix qaddis jien. Ma tarax. Kemm baqali. Ħammur nimxi għall-kubtejja tul il-kurutur. Ma tafux li intom tempju talla? Mela din id-dar mingħajrek mhijiex tempju. U d-dar tiegħi tkun post ta' talb. Mela inti żgur titlob. U l-Ispirtu talla jammar fikom? Min? L-Ispirtu talla. Jgħix u jammar fik. Mhux jikkrik, mhux jistaqsik. M'għandux bżonn xejn jistaqsik. Kull mem iva jew le. Imma once li ħajjiġi ħajokkupa. Sfortunatament anke demonju kull ma jkun qed jistenna iva. U jiġi u jokkupa. Problema waħda għandek. L-Ispirtu Santu faċli tqaxxtu l-barra. Billi tgħix fid-dnub. Imma demonju wiċċu tost. Li mhux tal-li jiġi u jidħol, tal-li kull darba li tiżbalja tiġib mijiet oħra miegħu.
Mela attenti aħwa. Jekk xi ħadd jeqret it-tempju tal-Alla, jeqret lilu. Għax qaddis dirrit nerġa' ngħidha. Għax qaddis hu t-tempju tal-Alla li huwa dak li l-Papa qallu li jsir qaddis. U ejja, qed nara ħażin, żomm għannu l-nuċċali għax nasib in-nuċċali ħażin. Bro, ma msaħħtulix tajjeb in-nuċċali. Qed nara ħażin, ħana. Xi żbalħat għax qaddis hu t-tempju tal-Alla li huwa intom. Mhux min jipriedka biss, intom min huma il-ġema li semgħu il-kelma tal-Alla u Kristu sar is-Sit u s-Salvatur ta' ħajjithom. Amen. Skużawni qed ngħid aħwa. Imma mqareb li hemm ġo fija. Għaxit? Qedlu jien biex joqgħod naqabel aqal, ma jobdix. Ma jobdix. U għetlu tini xaġa xnejt, ma lajsa maħni, Aħwa, ma nishtiqx nieħu ħafna iżjed fit-tul. Għal-kem baqa, ma tkompli darbohra. Imma nixtieq li l-kol kemm aħna jenqumu bil-wieqfa aħwa. Urja ma xejjer ma stikridix. Ura mossara bajja s-saj. Stidnu l-Ispirtu Santu aħwa. Dak l-Ispirtu l-hemm ġo fikom ma jtulu ħajqum. Bħal dak li l-jum la jgħajat. Anki inti li jenti għat id-dar. Għajat il-dak li l-jum l-hemm ġo fik iqum. Wejdlu, bl-istess esplużjoni li qam Ġesu. Grazzi Ġesu. Dawk li inti għadek qatt ma tajt l-opportunità biex l-Ispirtu Santu jiġi jgħix u jammar ġewwa fik. Illum għandek ċans ieħor. U ħannitolbu flimkien ħalli jekk inti li qed tisma' u tara u inti li jataw għandek bżonna tgħidha flimkien. Għax aħna familja u l-familja jekk tagħmel. Li jekk wieħed jagħmel xi ħaġa għal Alla jagħmluha flimkien. Mulej qaddis. Illum nitolbok Mulej. Iftaħ li kur apertura f'qalbi. U llum stess nitolbok issa stess f'isem Ġesu Kristu onfuħ in-nar tal-Ispirtu tiegħek. Ejja wejx f'dan it-tempju u għamlu qaddis għalik. Kull glorja int. Illum jinniċħat id-dnub u nagħti glorja lill-isem ta' Kristu. Jirrebbieħ u jien meħlus u jien ħanara lil Sidi f'qalbi, f'ħajti u f'dawk kollha li huma tiegħek. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Amen. Grazzi Ġesu. Insellmulkom aħwa li rajtuna live. Poem ħalli taraw li jmiss u tirċievu fl-jmiss. U nħeġġiġkom eqpaw sodi u eqpaw ħarsu lejn dak li jrid jagħmel Ġesu.